Merħba għat-tieni parti mill-programm tagħna fejn qegħdin nagħmlu renovation ta' dan ir-rocking horse. U hawnhekk kif tafu qegħdin il-Rescue Center u qegħdin insalvaw lil dan iż-żiemen miskin. Mela, l-ewwel ħaġa li ħanamlu hi kif tkellimna fil-programm li għadda għandna l-widnej miżbugħin mhux ħażin, bħalisthom ma ftit wifqin. X'irridu nagħmlu biex inradbuhom ftit? Mela, jiena qed nuża Clear Wax u li ħanagħmel ħantihom balla wax, balla xema tal-amara ġifieri minn fuq u minn isfel u ħanrattawhom ftit. Nuża s-swaba biex kemm jista' jkun nafas ix-xema ġol widna. Mela niġi n-naħa l-oħra. Qed intella wax mhux ħażin qed nagħti fuq il-widna u mbagħad qed norok ix-xema b'subajja biex kemm jista' jkun tissiġilla ż-żeba u fl-istess ħin tratta ftit il-ġilda fuq il-widni. U hekk nkunu nistgħu nħalluhom il-post. Joqogħdu ħalli mbagħad wara kemm nerġgħu nagħtu passat oħra kif naraw li qed jaħdem il-proċess. Issa, it-tieni parti hija id-dekupaġġ. Mela għandna din l-istampa hawnhekk ħanużaw parti minnha biex nagħmlu id-disinn fuq is-sit tar-rocking horse. Mela għandi nuqqas issa karta kbira ħafna hawnhekk. Allura ħattellifni biex nieħu li nieħu l-issim. Allura ħannaqqas minna u ħanara li ma partijiet irrid nagħmel u ħanaħdmu dan il-mod. Issa. Naraw. Hawnhekk għandna s-sit, għandna l-karta u ħanibdew nimmarkaw subajna fejn għandna id-daħla fuq is-sit. Il-marka ġiet tidrilna hawn taħt. Din hija l-marka tas-sit. Nagħmlu l-inqas Sejna li qed nagħmel hawnhekk qed indaħħal il-karta nerġa' biex nara
fi fadalli naqta. Ovvjament ċertu postijiet prezzi nafsuhom b'subajna ma jkunux jidhru sew. Allura nimmarkaw kif suppost. Mela, hawnhekk għandna l-istampa lesta għat-twaħħil. Mela, issa għamilna ftit close-up biex intom tkunu tistgħu taraw aħjar kif ħanwaħħlu din l-istampa. Mela, kif tafu tajna din l-istampa skont il-qies tas-sit ħanagħmlu ftit. Mela, qed nużaw tough coat dan huwa oriġinarjament jintuża bħala sealer. Il-vantaġġ li għandu li dan huwa trasparenti meta jinxef, allura mhux ħajkollna problemi li meta jinxef jiġi jimmarka fejn m'għandniex l-istampa. Allura b'dak il-mod mhux ħajkonna ħafna kollha. Issa, hawnhekk għandi naqra żejjed u li ħanagħmel ftit fuq ix-xar taż-żiemel għax hawnhekk ħankunu qegħdin nużaw ftit brown wax biex ix-xar intuh iktar definizzjoni. Mela, żommu f'moħħkom li dan apparti li ħajkun żiemel rocking horse li jintuża tfal eventwalment meta jgħaddi żmien dan ħajjiġi item dekorattiv fejn li tistgħu tużawh f'liema kamra tridu intom. Tistgħu tużawh bħala side table, tistgħu tużawh bħala pot stand u tagħmluh fejn tridu. Hawnhekk għandna l-kollha. Għandna l-istampa, issa din l-istampa minn dan fiha diġà tista' tuża bħala sticker għax dawn jetta huma tela transfer. Allura meta tinqala l-karta jikom hawnhekk din tkun diġà hija bħala sticker. Imma aħna ddeċidejna li nagħmluha l-kollha taħt ħalli tkun iktar b'saħħitha. Issa. Nsibu n-nofs bl-eżatt l-ewwel. Sibna n-nofs u ġinja posta u issa naqbdu u nagħtu passata kollha biex immexxuha il-barra u l-ġewwa u fl-istess ħin qegħdin nimbuttaw il-kollha ta' taħt biex tillexxja ruħha ma jkollniex problemi biha. Nżid naqra oħra kollha.
Kif qegħdin taraw għandna l-istampa lesta u mwaħla. Issa nħalluha tinxef ftit imma sakemm tinxef ikunu nistgħu nibdew il-proċess li jmiss. Li ħanamlu issa sakemm jinxef id-dekupaġġ li għandna kif għamilna fuq is-sit, ħanagħtu ftit sandpaper biex nantikizzaw ftit lil dan iż-żiemel. Mhux ħanagħtu ħafna, ħanagħtu f'postijiet fejn naħsbu li l-iktar li ntlaqat u biex nagħtu naqra iktar karattru li dan iż-żiemel biex ma jibqax hekk. Ħafna jistaqsuni imma tista' tuża il-metallics bħal gold pereżempju jew bħal copper. Tista' iva, imma l-idea hi li dan iż-żiemel ħajkun f'kamra ta' tfal ħajkunu għadhom żgħar u fejn jidħlu l-kuluri importanti li t-tfal fl-ambjent li jkunu fihom ikollhom il-kuluri biex iservu bħala multisensory hemmhekk il-moħħ ta' tfal ikun qiegħed jiżviluppa u tkun qed taqbad il-kurjożità li dak il-moħħ b'dawk l-affarijiet kuluri differenti. Il-metallics ma jagħmlux daqshekk effett, imma mbagħad ovvjament jekk intom il-qudiem tkunu tridu żżidu dak l-effett tistgħu iżiduh meta dan iż-żiemel ma jibqax għal użu tat-tfal. Mela, ħanibdew nixkatlaw f'partijiet fejn naħsbu li jista' jiġi antikizzat. Issa qed nuża sandpaper ħoxna ħafna biex inkun nista' nagħti dawk id-daqqiet. Ovvjament sandpaper ħoxna ħadd ixkatla iktar malaj. Imma mbagħad nużaw sandpaper fina biex nillixxjaw u nneħħu xi ftit mitlufijiet li forsi nkunu fidna. Imma dan iż-żiemel ovvjament ma rridux intuh. Ħafna kienet allura kull ma ħankun qegħdin nagħmlu in-naħa tas-sit, naħa tas-siġġu u l-partijiet t'isfel bħal dawn pereżempju. Fejn naħsbu li l-iktar li jinbarax ma' żmien, allura aħna nkunu qegħdin nimitaw dik il-ħaġa. Allura intom ħatajduli dal-oġġett l-ewwel għandna nieħdu paċenzja biex inġibu s-seba perfetta. U issa qed nerġgħu nixkatlawha. Mela, meta ma jkollokx xogħol tajjeb fis-seba dal-ixkatlar ma joħroġlokx tajjeb laqqas. Allura jista' jkun nevitaw milli nagħmlu xogħol ħażin fejn tidħol iż-żeba. Allura b'dan mod qegħdin noħolqu xi ħaġa li ħad tkun b'saħħitha u li ħad tkun tajba mill-ewwel. Issa jekk irridu wkoll nistgħu nixkatlaw pereżempju partijiet minn dawn, f'dal każ jien ħanħallih kif inhu għax qed nara li għandi xkatlar biżżejjed li forsi għal manku għax hemmhekk l-iktar li ħajkun qed ikollu użu bidejh. Ħanurikom
close-up ta' x'għamilna fejn xkatlajna. Mela. Għandna il-manku hawnhekk. Kemm ħriġna ftit linjal li jidher minn taħt u l-kulur li kien hemm diġà misbuħ qabel ma bdejna dan il-proċess. Allura hawnhekk taraw li hawn daw id-daqqiet morna għal daw il-kantunieri hawnhekk u mad-dawra u isfel u fejn tidħol is-sieq dimna hawnhekk ukoll. Issa ma minniex kullum kien għax m'għandniex għalfejn. Dan sempliċement biex noħolqu gost. U issa kull ma rridu nagħmlu nfarfru ftit u hekk għandna biex katlatura lesta minn kollox. Issa tgħiduli imissa rridu nissiljaw fi għamilna z-żeba. Mela, iż-żeba li nużaw aħna f'dan każ dan il-sage green, il-kulur tas-salvja huwa minnu li huwa self-sealing, allura mhux ħajkonna problema bħala sealer. Imma li nistgħu nagħmlu naqbdu l-pinsell li kellna bil-wax biex għamilna l-widnej u nagħtu ftit fejn ovvjament xkatlajn, per eżempju, għandna l-widna, ħadej il-widna, il-manku, għatu ftit hekk, nimsħuh daw it-trufijiet biex kemm jista' jkun anke peress li ħajintuża mit-tfal. Ma jkunniex health hazards, imma wkoll tajjeb li tkunu tafu li kemm iż-żeba u kemm din il-wax ma tagħmilx ħsara lit-tfal, jiġifieri jekk intom f'każ li għandkom toddlers li qegħdin ikabru snien, mhux ħajkolkom problema jekk it-tfal ħajkunu qegħdin igermu xi parti minn dan iż-żiemel. Għax iż-żeba hija reġistrata mal-Unjoni Ewropea u kemm kif ukoll Ingilterra bħala safe għal handling tat-tfal. Ma fihiex kimika, ma fihiex tħaħen, allura mhux ħajkollkom problema li t-tfal tagħkom jistgħu jħolqu xi tip ta' allerġiji. Allura f'dan il-każ għandkom moħħkom misriħ li daw it-tfal qed jużaw oġġett li mhuwiex ta' periklu għalihom. Wara li lestejna li xkatlar, issa ħanużaw ftit brown wax biex noħolqu ftit iktar antikizzar. Sa il-kelma antikizzar ifisser li nippruvaw kemm ma nafx hekk infintajt ix-xien, imma biex noħolqu ftit iktar effett antik. Mela qed naqbad il-pinsell kif qed taraw qed nagħti fejn ix-xar mhux qed nagħmel kullu mkien imma qed nagħmel biss ftit daqqiet l-emmulaw. U minix intella ħafna wax bħalma għamilt meta rrid nagħmel il-widnejn. Qed nagħmel ftit hekk biex noħloq ftit effett. Mbagħad nagħmel iċ-ċarruta. Jiena f'dal każ biex innaddaf il-wax nużaw biċċa xugaman antik inqatta'hom biċċiet żgħar biex ikun iktar handy għal idejja u nkun nista' mmexxi u nneħħi iż-żejjed li jiena ma rridux. U nagħmlu l-istess proċess. Mela ftit ċema
u mbagħad innatfu neħu żejjed. Issa x'qed nagħmel jien qed inneħħi l-eċċess tax-xema biex anke meta jinxef kif suppost. Issa il-widnejn kif qegħdin taraw issa irtabu wara li għamilna il-clear wax irtabu u qed jitgħawġu. Allura nistgħu ngħidu li dan nistgħu nsejħulu esperiment irnexxa fejn jidħlu l-widnejn. Issa jekk forsi nkunu rridu nagħtu xi ftit iktar antikizzar nistgħu nibqgħu nżidu ftit iktar brown wax f'postijiet li naħsbu li ħajkun hemm iktar effett. Per eżempju, fejn iċ-ċinga tal-ras is-simel. Jiena ħanieqaf hawnhekk m'iniex ħanati iktar. Issa ir-raġuni li kemm jista' jkun għalkemm ix-xogħol li hawn fuq dan iż-żiemel huwa elaborat imma rridu jidher sempliċi li jagħti gost u wkoll it-tfal ovvjament jieħdu pjaċir jużaw. Ġifieri dan huwa il-proċess kollu li kellna nagħmlu għallum. Kif qegħdin taraw il-rocking horse li għal dawn iż-żewġ episodji konna qegħdin nagħmlu huwa lest picture perfect biex nieħdulu ritratti nkunu nistgħu ntellgħuhom ukoll fuq is-social media tagħna. Il-proċess ma kienx daqshekk komplikat, użajna ftit teknika, naddafna u tajna żewġ passati sage green u mbagħad għamilna il-widnejn bil-clear wax biex jirtabu, kif qegħdin taraw hawnhekk. Għamilna id-dekupaġġ fuq is-sit, għamilna wkoll ftit brown wax max-xarb taż-żiemel u xkatlajna f'ċertu postijiet biex intuħ dik il-laqta nara antikizzata u fejn xkatlajna tajna ftit clear wax biex nissiġillaw sew. Avolja m'għandniex bżonn minħabba l-prodotti li għandna aħna huma kollha self sealing, allura ma jkunniex problemi li ma' żmien iż-żebba ħad titqaxxar, ovvjament nagħtu ċans għal żmien fejn l-ilma taż-żebba jevapora. F'tal-każ il-proċess ħajibda minn issa, il-curing time ngħidulu, imma ovvjament il-proċess hawnhekk huwa lest. Kemm infakkarkom biex tagħmlu subscribe għal YouTube channel tagħna li jismu Rescoli by Carlo, nixtiequ wkoll kummenti, pariri, suġġerimenti fuq dan ir-Rescue Center li għamilna apposta għalikom fejn aħna nkunu nistgħu nagħmlu dawn l-episodji nitalmu flimkien u wkoll nieħdu gost flimkien, imma il-gost tagħna jkun reċiprokat meta intom tikkummentaw u tgħidulna x'taħsbu minn kollox. Minni, mill-istudju, mill-affarijiet li nagħmlu u affarijiet li tixtiequ ovvjament taraw waqt dawn il-programmi mir-Rescue Center tagħna. Grazzi ħafna, għallum ħanħallikom taraw iktar close-ups ta' dan ir-rocking horse li għadna kif lestejna sakemm reġgħu nintaqgħu. Ta'